Min nhar l-4 ta' Novembru l-Fondazzjoni Ideat fih dan il-Partit Laburista ser tkun qed torganizza kors ta' 5 ġimgħat li matulhom se jiġu diskussi 5 temi dwar il-politika internazzjonali. Dwar dan tkellimna ma' chairperson tal-Fondazzjoni Ideat Elaine De Giorgio li appellat biex kull min huwa interessat japplika għal dan il-kors li huwa miftuħ għal kulħadd. Il-kors huwa varjat fuq 5 suġġetti differenti. Il-fokus tagħna ser ikun iktar fuq l-Unjoni Ewropea, anka il-negozjar li jsir hemmhekk għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak huwa li jolqotna dirett, però mbagħad morna passoltri anka f'dak li hija l-politika Amerikana, l-politika ta' Ċina, l-politika tal-Mediterran ukoll, ġifieri b'mod holistiku qegħdin inħarsu lejn l-internazzjonali, politika internazzjonali kif din taffettwa fl-aħħar mill-aħħar il-pajjiżna. Dan il-kors se jsir kull nhar ta' 4 filgħaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Dan se jsegwi dak li għaddej bħalissa dwar il-politika nazzjonali. Intant, kull min huwa interessat jista' jibgħat email fuq ideat@partitlaburista.org li fiha għandkom tinkludu d-dettalji tagħkom kif ukoll numru tal-kuntatt.